Malta se tgawdi minn mudell ġdid ta' edukazzjoni ta' eċċellenza bi speċjalizzazzjoni fl-operazzjonijiet mediċi grazzi għal ftehim dwar il-kooperazzjoni u l-integrazzjoni fil-programm tal-kurrikulu kirurġiku interkolleġjali bejn il-Ministeru għas-Saħħa u r-Royal College of Surgeons. Waqt l-indirizza konferenza brabta mal-ftehim il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela għalli dan hu mument storiku għal kirurġija lokali li wkoll inserta qed issir fit-350 anniversarju mindu f'pajjiżna nfetħet l-ewwel skola ta' taħriġ kirurġiku mill-Grammastru Spanjol Nicolas Cottoner. Il-Ministru tenna li dan il-mudell il-ġdid se jkun qed jiżgura li aktar studenti f'pajjiżna jissoktaw f'din il-karriera u jsiru kirurgi monija b'abbiltajiet kbar biex iwettqu l-aqwa xogħol possibbli. Qal li dan l-investiment ikompli jafferma l-pożizzjoni tal-Gvern fejn jidħol it-tagħlim favur is-saħħa tal-poplu Malti wawċi. Permezz tal-ftehim Malta se tkompli tagħmel avvanzi kbar fis-settur mediku b'korsijiet ġodda li jsaħħu taħriġ, inkluż b'sillabi bbażati fuq dawk universitajiet kbar fir-Renju Unit. Aħna dejjem nixtiequ nkunu ta' standards ogħla u l-integrazzjoni mal-kulleġġi tal-kirurġija fir-Renju Unit ħadd tagħmel dan possibbli. Il-Gvern se jissussidja mal-50 student u studenta fis-sena biex jirċievu taħriġ prattiku fir-Renju Unit. Tristan Gilchrist, deputat kummissarju għoli għar-Renju Unit, qal li dan il-mudell edukattiv se jiżgura li jintlaħqu livelli edukattivi għolin ħafna fil-kirurġija. U rrimarka wkoll li Malta qed tkompli tavvanza f'dan il-qasam b'kisba notevoli fost il-pajjiżi l-oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Gilchrist qal ukoll li hemm bżonn ta' aktar studju dwar kif it-teknoloġija tista' tiġi integrata fis-settur u semma pereżempju l-qasam tal-medtech fejn pajjiżna qed ikompli jkun pionir fih. Fl-aħħar jiem tħabbar li Malta rnexxilha tattira l-akbar investiment dirett barrani tal-medtech mill-Istati Uniti tal-Amerika. Id-deputat kummissarju għoli enfasizza l-importanza ta' aktar kollaborazzjonijiet bejn Malta u r-Renju Unit biex pajjiżna jkompli jipproduċi kirurgi b'esperjenza u għarfien lokali. Esther McLarty, chairperson tal-Joint Committee on Surgical Training, enfasizzat il-fatt li taħriġ kontinwu l-assessjar se jagħtu lill-istudenti esperjenza holistika u komprensiva fil-qasam tal-kirurġija. It enables us to collaborate on standards of surgical training, on a web-based platform to record surgical training and a surgical logbook. It formalizes the process, maintains standards, and enables even closer cooperation. Tkellimna wkoll mal-professur David Ma Mokab tal-programm ta' taħriġ mediku postgraduate illi qal il-ftehim se jsaħħaħ il-korsijiet li diġà toffri Malta u fakkar li diversi studenti Maltin ħallu pajjiżna biex ikomplu l-istudji tagħhom. Iżda jerġgħu lura b'aktar għarfien mediku li jpoġġihom f'pożizzjoni aħjar li jsalvaw il-ħajjiet b'intervent fil-ħin u kif suppost. Mr. John Casaletto, kirurgu stabbilit f'pajjiż